Oh, Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hands, blossoms in every season. Jien Sister Teresa, Soru Agostinjana, insellimlek. U nilqek għal-programm tagħna ta' qari spiritwali li tul din l-iskeda qed ilaqqana ma' Santa Rita minn Kaxja. Qed naqra mill-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. Inroddu s-salib f'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Talba. Santa Rita, li tolbok tenni biex inħares lejk, lejn it-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen, iżda tlabt il-mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agonija li huwa ġarrab bl-imħabba għalina. Għamel li btalbek anki jien inkun kapaċi niflaħ għal kull dbatija ħalli meta l-mulej jisejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamiltin Santa Rita. L-aħħar darba is-semmija konna qegħdin nitkellmu fuq il-vokazzjoni għaż-żwieġ u konna anki qegħdin nikkonsidraw il-verità ta' kif din l-għażla għaż-żwieġ ta' Rita ġiet. U għadna li għal żmien twil id-devozzjoni popolari lej Rita ġiet ippreżentata bħala Rita mimlija bil-virtù tal-ubbidjenza, mimlija mħabba lejn Alla, vittma ta' żwieġ sfurzat fuqha. U hawnhekk għadna niddubitaw kemm tassew il-ġenituri Antonio u Amata kienu se juru daqstant violenza fil-konfront ta' din bintom. U dan għal ħafna raġunijiet. L-ewwel raġuni insemmu li qabel xejn billi issa t-tnejn kienu anzjani ġmielhom. U ridu għal qabel imutu tkun sabet posta, ikollha min jieħu ħsieba. L-għażla l-aktar naturali kienet tkun li tidħol f'monasteru. Kienet tkun għażla prestiġjuża minn ġenituri ta' prinċipji reliġjużi profondi. U l-għażla kienet tkun żgur tajba billi dak iż-żmien li tidħol f'monasteru kienu nur. Hekk li wkoll il-familji tan-noblità kienu jisforzaw lil uliedhom subien u bniet biex iħaddnu din il-vokazzjoni. Kien hemm ukoll min sostna li l-ġenituri kienu mġela iżewġuha għax kienu jibżaw minn dak li rieda li kien gibellino violenti jismu Paolo di Ferdinando di Mancino. Kont semmejtilkom dan kien imdaħħal ma dan il-grupp gibellino u kienu violenti dan il-grupp. Ma dan kollu ġenituri twajba, paċifiċi, reliġjużi, skur li akkosta kollox ma kienux ser ipoġġu lil bintom f'pożizzjoni daqstant gravi, anki jekk huma stess kienu se jidħlu fl-inkwiet. Nimma ġenitur li tassew iħobb lill-ulidu kien ser iġiel lill-unika bint li tkun tant għażiża tagħmel xi ħaġa tant kontra qalba u li kienet sa torbota għal ħajjita kollha. Żgur li ħadd minn dawk li kellhom l-istess prinċipji sodi tal-koppja Lotti ma kien ser jasal sa hawn. Allura u aktar konvinċenti li Rita, tfajla bħal ħafna oħrajn,
li waslet fl-età li tieħu l-istat tagħha ma kienx tistmer din li tħaddan il-ħajja taż-żwieġ. Wara kollox, kellha l-eżempju tajjeb tal-ġenituri tagħha li fil-ħajja ta' mħabba konjugali u rewa li tista' tħobb lill-Alla billi tifforma familja u tgħix ħajja ta' mħabba sħiħa lejn din il-vokazzjoni. Din l-imħabba kienet tista' tintwera fil-ħajja familjari billi jifmu lil xulxin, jaħdmu u jitolbu fl-imkien. Jedukaw ukoll lil-uliedhom fuq il-kelma ta' Alla fl-Evanġelu. Li tkun koppja miż-żewġa ma jfissirx li titbiet mill-ħajja spiritwali żgur li le. Dan kollu Rita femitu u bħal tant fajli oħra f'qalba tittimbet iż-żerrija tal-imħabba u x-xewqa li tifforma familja hi wkoll. Min dan kollu naraw li għalkemm Rita kienet fajla tajba u bidjenti reliġjuża kienet ukoll tfajla li xtaqet tiżżewweġ. U l-ġenituri tagħha enuha tilħaq dan l-iskop. Issa naraw eżis semmija min kien allura dak il-ġuvnot li nnamra Marita u li laqet l-imħabba tiegħu kien propju Paolo di Ferdinando di Mancino. Aw se nkomplu nisiltu minn rakkont li minnu diġà kwotajna xi siltiet jiġifieri dwar ħajjet il-qaddisa Rita. Tejtek din is-silta li sa ngħid issa. Kien raġel aħrax u fid-dar kien ikun hemm bżonn ta' ħafna tolleranza reliġjuża. Rita iżda qelbet dan bil-ħlewwa u l-paċenzja tagħha tant li għexet fidelment ma' żewġa għal 18 il-sena sħaħ. Issa hemm bżonn nirriflettu fuq din is-silta. Għal żmien twil, Paolo kien ġie deskritt bħala raġel violenti, aħrax, aggressiv u l-bot mill-biża ta' Alla. Kien qisu lupu da lest li jibla lil povru ħaruf. Il-kaġun li kienet tingħata din l-istampa dwar ir-raġel ta' Rita jinqasam fi 3 motivi. Nisimgħuhom. L-ewwel wieħed hu dik l-iskrizzjoni li nsibu dwar ħajjita fuq l-epitafju. Tinsewx mela kien hemm Rita kellha it-tebut tagħha li kien jissejħi s-sargofagu imdawwar biħġiġ sabi u kien hemm l-iskrizzjoni fuq li jsejħulu epitafju li bilkemm se tinqara dan li kitbu qabel ma sar ir-restawr u allura kienet tinqara kif ġej, ħanajda bil-Latin, bat nispjegaw naqra. In quella paxion de maritu feroċi. Mela hawnhekk hawn il-kelma. Maritu feroċi, sa maritu bit-Taljan taqbel mal-Latin. Maritu meta ngħid maritu huwa żewġek, żewġa. U hemm il-kelma feroċi. Minflok kellha tiġi in quella paxion tantu feroċi, mela dawn bdew iħaltu.
Il-kelma maritu feroċi, ma tantu feroċi. Hemm differenza żewġek feroċi milli ħafna feroċi għax fil-fatt dan il-kliem ma kienx qed jirreferi għar-raġel, imma kien qed jirreferi għad-batija li soffriet Rita. Li għalkemm kienet meqjusa kbira d-batija tagħha, xorta waħda kienet bil-wisq anqas minn dik id-batija li bata Ġesu Kristus intendi. It-tieni punt huwa l-fatt li Pawlo bħala gibellino kien meqjus bħala antiklerikali u violenti. Dan illum huwa fatt dubjuż. Kif spjegajna qabel, fi żmien Rita kien hemm il-ġlieda għal poter tal-belt ta' Kaxxa bejn dawn iż-żewġ gruppi, il-Gulfi u l-Gibellini. Pawlo allura kien jagħmel parti bis-settur tal-Gibellini li xi darba kienu jduru għal forza u l-vjolenza biex jiksbu il-poter tal-belt. Kien ma dan il-grupp u kienu violenti, però u bħalhom kien violenti għal poter u mhux għal marturita. Għal daqstant, mhux sewwa li niġġudikaw ħażin lil Pawlo għas-sempliċi raġuni li ju kien iġib ruħu bħal żgħażagħ oħra ta' dak iż-żmien. U kiber f'dak l-ambjent veru fejn il-vjolenza kienet tirbaħ fuq il-paċi. Dan ma jfissirx li ma kellux ukoll fih kwalitajiet sbieħ u tajbin. Dan ma jfissirx li m'għandniex napprezzaw l-isforzi ta' Rita bħala mara twajba u tolleranti. Naraw it-telet punt ċiru. It-telet puntu li għalkemm rakkonti tradizzjonali sostnu li r-raġel ta' Rita kien tassew aħrax u violenti, kienu jagħmlu biex bekk toħroġ aktar fil-kobor il-qdusija ta' Rita. Fir-realtà dan ma kienx eżattament il-każ. Għalkemm ma kienx fil-fatt il-ħaruf maqbut fid-dwifer tal-lupu Rita, xorta waħda nistgħu naraw il-kobor ta' din il-qaddisa. Irridu ngħidu li l-qdusija tagħha tispikka akbar u isba' fis-sempliċità ta' ħajjita. Rita ma mmansax lil Pawlu, iżda jenitu biex jgħix ħajja aktar nisranija. Hija kienet tagħmel ħilita biex tfittex tifhmu qabel ma tkun mifhuma hi. Rita żeret fil-qalb ta' żewġa li mħabba lejn Alla u tal-proxmu u għenitu biex din iż-żerrija tikber u tespandi. Għal dan il-għan kien jeħtieġilha tkun soda u perseveranti għax li tibdel lil Pawlo ma kienx se jsir millu malada. Fl-aħħar imma bil-perseveranza hija rnexxiela tiġbdu mit-triq tal-mibeda u violenti u tresqu lejn l-Evanġelu tal-mafra u tal-paċi. Dan kienet taf kif għandha twettqu sa minn tfulita bħala bint ta' ġenituri paċjeri, ġenituri li moħħhom kien biss li jġibu
il-ferħ u l-paċi. Se nitkellmu issa eżis semmija fuq iż-żwieġ. Skont xi wħud, iż-żewġ żgħażagħ iż-żewġu taf ċerimonja sempliċi u serja meta Rita kellha 14 sena fl-1385. Imma oħrajn isostnu li kellha 17 sena u allura iż-żewġu fl-1388. U x'inhu d-differenza itassew żgħira. Ir-rit taż-żwieġ kien jinqasam f'żewġ partijiet. L-ewwel parti kienet isseħħ propju fid-dar tal-arusa, allura fid-dar tal-familja Lotti. Hawn kien isir il-kuntratt fejn kienu jiġu definiti il-beni, il-ġid li kellha takkwista l-arusa fil-kastana Rita minant il-ġenituri tagħha. Wara kienu jarħula lejn il-Knisja għar-rit taż-żwieġ. Fil-każ ta' Rita u Pawlo dan sar fil-Knisja ta' San Montano li kienet tinsab ftit il-bogħod mid-dar ta' Rita. Hemm Rita u Pawlo taw iċ-ċurkett tat-tieġ lil xulxin. Dan iċ-ċurkett li għadu konservat fil-monasteru ta' Kaxxa kellu forma speċjali, veru kien sabiħ. Kien jirrappreżenta żewġ idejn maqbudin flimkien. Għandna x'nifhmu li Rita kellha libsa tat-tieġ sabiħa iżda sempliċi. Bħal kull tfajla oħra, dan kien jum tassew importanti f'ħajjitha. Dak iż-żmien ma kienx isir pranzu fil-festa tat-tieġ, iżda kienu jiġu offruti xi ħlewiet u mbit. L-arus wara kien imur fid-dar il-ġdida waħdu u jistenna lill-arusa tiegħu tlesti u jibgħat ilejha ma' grupp ħbieb. Rita kienet marrettejx ma' żewġa għal xi żmien fid-Domunkola. Din id-dar kienet ġiet mibdula fi knisja żgħira mill-Kardinal Poli fis-sena 1630 kif insibu fl-arkivju arċiveskovili ta' Spoleto. Din id-dar kienet proprjetà ta' żewġa u kienet ukoll viċin l-iskoll. Wara saret ikla mal-familja ta' Pawlo. Il-ġimgħa ta' wara mbagħad saret stedina għall-ikla fid-dar tal-ġenituri ta' Rita bi ftit għajnuna ta' Pawlo. B'hekk twieldet familja oħra f'Rocca Porena. Rita issa kienet mara miż-żewġa. U bħal nisa oħra hija kienet tieħu ħsieb tajjeb tal-familja tagħha. Kienet twettaq ix-xogħol tad-dar b'impenn u mħabba. 18 sena ta' ħajja miż-żewġa għal Rita ma kinux biss ikkaratterizzati mill-konverżjoni ta' żewġa Pawlo, grazzi għal perseveranza tagħha, imma wkoll mit-twelid ta' żewġ subien. It-tradizzjoni tgħidilna li Alla birek iż-żwieġ ta' Rita u Pawlo b'tewmien subien. Wieħed issemma Gian Giacomo u l-ieħor Paolo Marija. Bit-twelid tat-tewmien il-familja ta' Paolo Mancino ta' bilfors kellha bżonn aktar wisa', aktar stabilità ekonomika u paċi akbar. Kien għalhekk li Pawlo ħall-familja għażiża tiegħu tgħix f'dar oħra.
Din kienet fit-tarf tal-wiet ta' Rocca Porena fejn hemmhekk kellu mitħna. Fis-sular ta' fuq kien hemm il-kmamar fejn setet tgħix il-familja u fis-sular ta' isfel kien isir ix-xogħol ta' tħin. Hawn Pawlo seta' jieħu ħsieb aħjar tal-familja tiegħu f'ambjent ta' paċi u kwiet. Hawn seta' jkun tassew dak li kienet tant tħabbrek għalih Rita b'tant żelu, imħabba u eżempju tajjeb. Jiġifieri li jkollha raġel ġdid fi Kristu. Issa semmija sa naraw li Rita tagħna armla u li taħfer. Is-snin garbu ġmielu u l-inkwidder li kien għadda wkoll. U liedhom Gian Giacomo u Pawlu Marija kibru u saru żgħażagħ fuq ruhom u ħabrika bħal missierhom, twajba u kollhom enerġija bħal ommhom. Iżda dan iż-żmien tal-kwiet u paċi ma tantx dam għax ġrat disgrazzja kbira li qatt ma kienu ħolmuha. Pawlo, il-missier, ġie maqtul. Bejn wieħed u ieħor minn dati storiċi fil-ħajja ta' Santa Rita nistgħu nassumu li din il-mewt traġika seħħet bejn is-snin 1403 u 1406. Meta nqisu dawn id-dati huwa bla dubju li l-qtil tiegħu kien riżultat tal-politika. Qed ngħidu dan għax fis-sena 1401 kienet qamet tilwima kbira bejn il-Gulfi u l-Gibellini. Pawlo bħala Gibellin kien issejjaħ biex jagħti semu fir-rewwixti. Iżda Pawlo wara tant ġid li kienet għamlet martu Rita miegħu kien tilef l-interess kollu, kien xeba jgħix f'sitwazzjoni ta' għeltu ħdura. Dan kien kaġun li l-Gibellini bdew jadduh bħala traditur, anki bħala spija perikolusa lihom, tant li sar vulnerabbli anki għal vendetta tal-ex edewwa tiegħu. Kien jingħad li ġie maqtul f'Kolleġjakone, villaġġ il fuq minn Rocca Porena, imma aktar huwa probabbli li r-raġel ta' Rita ġie maqtul propju viċin il-Mulinaccio fejn kien ġie joqgħod mal-familja tiegħu. Min kif ġraw il-fatti, Rita kienet taf min kien jew kienu il-qattila ta' żewġa. X'għamlet? Hija ħaffet biex taħbi ħwejġu imċabsa bid-demm qabel jarawhom u lieda. Inkomplu nsegwu l-istorja kalla jrid fil-programm li jmiss issemmija. Insellimlek u nirringrazzjak tal-li kont miegħi għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you
will show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We'll sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hands, blossoms in every season.